Fintom tfal, Miss Grace mill-Aġenzija Nazzjonali tal-Letterizmu bi-storja mill-isbaħ war xażlilkom Giuseppe. Iċ-ċirklu, issa tfal, bħala attività tistgħu tagħmlu daw l-affarijiet ara. Jiena qbad karta hekk ara u pinġejt mad-dawra, għamiltilha ħafna kuluri, għaw tistgħu tpinġu l-brombos u ġveru Giuseppe. Iva, naħu pjaċirek tpinġu l-brombos jien. Juhu pjaċir Giuseppe, jew fessodina, jew xi ħaġa oħra li għandha x'taqsam maċ-ċirklu. Tiktbu xi żewġ sentenzi jew tlieta, jew inkella tpinġu xi ħaġa, tuħdu ritratt tfal u tibatu għomna. Aħna noħdu pjaċir bix-xogħlijiet tagħkom u jiena mill-kloba tfal ġbart xi kliem li għedna bħal fenek, il-bozzot, it-tinda, iċ-ċirklu, zigarelli, bastun, kappell. U xi kliem ieħor li nsibu fiċ-ċirklu. Għamilt dawn il-ħomor ara tfal kliem bum mur lura biex inti meta titfa' dada u jiġik in-numru. Pereżempju jiġik in-numru 5, 1, 2, 3, 4, 5. Mela l-aġitakaw inti ħadd mur lura u terġa' tibda minn fejn kont għax jgħidlek bum mur lura u jmissu l-ieħor. Din tistgħu tagħmluha ma' xi adult. Tfal sar il-ħin saħħa u